Il-problemi fl-infrastruttura kull ma jmur qed ikomplu jiżdiedu. Tant li pajjiżna qed jaffaċċja bosta sitwazzjonijiet fejn proġetti li jkunu tlestew jispiċċaw jerġgħu jinqalgħu tort tal-inkompetenza ta' xi wħud. Dan apparti li hemm proġetti qed jieħdu żmien twil ħafna biex jitlestew. Każ partikolari huwa dak li seħħ f'Ħażabbar fejn din il-ġimgħa beda jinqala x-xogħol ftar fi Vjal Kottoner u Vjal il-Lejber, hekk kif issa se jsiru t-tibdiliet li suppost kellhom isiru ħafna qabel. Tant li s-sindku laburista tal-lokal ħada kontra l-awtoritajiet konċernati li suppost kellhom jaġixxu qabel fl-aħjar interess tar-residenti. Is-sindku Holger Grek stess kiteb li se jibqa' jagħmel pressjoni sabiex il-proċessi ta' konsultazzjoni mal-Kunsill ma jinqabżux filwaqt li sqar li l-entitajiet ma jistgħux jibqgħu jagħmlu li jridu u ma' din il-frustrazzjoni qabel ukoll l-eks-sindku. Apparti dan ix-xogħol f'Ħażabbar, proġett li żgur għadu fuq fom kulħadd huwa dak tal-Pjazza tal-Mosta, fejn apparti kontroversja li nqalet minħabba tqaċċit tas-siġar fil-pjazza, dan il-proġett dam xhur sħaħ biex lesta, fejn anke f'dan il-proġett kellhom jerġgħu jinqalgħu ix-xogħlijiet li saru b'rabta mal-Katusi. Persuni li tkellmu ma' Net News spjegawna kif fi triq il-kostruzzjoni meta ngħata l-konkos inqasam pipe u konsegwenza tek f'xi djar spiċċa daħal id-dranaġġ, sitwazzjoni li għaddejja minn Diċembru li għadda, tant li issa kienu kostretti jerġgħu jaqilgħu it-tarmak biex isewwu l-ħsarat li hemm. Il-proġett fil-Pjazza tal-Mosta li kellu jkun lest ix-xahar li għadda issa qed jingħad li se jiġi konkluż sal-ġimgħa d-dieħla għalkemm fuq tal-ħwienet l-effetti ta' dawn ix-xogħlijiet kienu bosta. Fi sqarrija l-Kamra tal-SMEs qalet illi fi ftit tal-jiem se tiftaħ mill-ġdid triq il-kostruzzjoni. Intqal li dawn ix-xogħlijiet ħallew effett kbir negattiv fuq in-negozju u l-ħwienet iż-żgħar u d-dewmien kien pis finanzjarju enormi. Il-proġett tal-Mosta poġġa lil diversi sidin ta' ħwienet f'xifer li jalqu u kif fissret l-istess qarrija, it-telf kien wieħed sostanzjali.